L-iskema l-ġdida għal kirjiet kummerċjali tapplika n-negozji kbar u żgħar li jikru proprjetajiet mill-gvern. L-iskema ma tapplikax għal kiosks, boat houses, bini skedat fil-gradi 1 u 2, proprjetajiet li mhumiex kompletament tal-gvern u proprjetajiet li oriġinarjament ingħataw b'riżoluzzjoni tal-Parlament. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella spjega li għal din l-iskema jistgħu japplikaw sidin ta' ħwienet li għandhom ċens validu u rikonoxxut mill-Awtorità tal-Artijiet, dawk li għandhom kirja kummerċjali valida u proprjetà li għandha titlu ta' dik li tissejjaħ Casa Bottega fejn il-ħanut ikun parti mid-dar. Għalli imbagħad issir valutazzjoni tal-proprjetà skont il-prezz tas-suq, iċ-ċens ikun ekwivalenti għal 2% tal-valur skont din il-valutazzjoni, iċ-ċens ma jistax ikun irħas miċ-ċens jew kirja li qed jitħallas illum u l-prezz taċ-ċens jiżdied b'10% kull 10 snin ikkalkulati fuq iċ-ċens kurrenti. Kull min għandu kirja kummerċjali jew inkella ċens kummerċjali ħajala u jixtieq iġedded, dawn issa ħajgawdu minn din l-iskema billi jinfetaħ ċens ġdid li huwa titolu b'saħħtu ħafna ta' 50 sena, issir valutazzjoni u jitħallas brati moderati ħafna. Dan qed nagħmluh biex insaħħu l-operat ta' min għandu proprjetà tal-gvern kummerċjali, nkunu jistgħu wkoll imorru l-bank dan it-titlu jisselfu biex jagħmlu investiment fl-istess proprjetà u aħna qed nisperaw li jkollna konkurrenza tajba ħafna mis-sidien tal-ħwienet. Il-Ministru għall-Artijiet u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Zoppardi għalli din l-iskema għal kirjiet kummerċjali se tagħti aktar serħan il-moħħ lil dawn is-sidin ta' ħwienet fi proprjetajiet tal-gvern. Għalli skema li testendi fuq il-Valletta Shop Scheme u issa tkopri Malta u Għawdex. Sostna li din l-iskema se tagħti aktar stabilità fit-titolu li operaturi ta' postijiet kummerċjali jkollhom. Ġi spjegat li l-miżata għal din l-iskema hija ta' €1,500 li ma tingħatax lura. Fil-każ ta' proprjetà li jikbar minn 1500 metru kwadru, ikun hemm miżata addizzjonali ta' euro għal kull metru kwadru u dan suġġett għal miżata addizzjonali li ma tkunx inqas minn €1,500 u miżata addizzjonali li ma taqbis il-€5,000. Il-miżata addizzjonali tidħol fis-seħħ meta l-Awtorità tal-Artijiet tagħti konferma bil-miktub tal-approvazzjoni tal-applikazzjoni.